Malta għamlet avvanzi kbar fil-prevenzjoni ta' tortura u trattament ħażin ta' persuni li kienu mċaħda mill-libertà tagħhom. Dan skont delegazzjoni mibgħuta f'Malta f'isem is-sottokumitat tan-Nazzjonijiet Magħquda għall prevenzjoni tat-tortura. Delegazzjoni li kienet f'pajjiżna bejn is-6 u d-9 ta' Ottubru. L-anaħħari ta' dan is-sottokumitat huwa biex jelimina t-tortura u trattament degradanti li jingħataw il-priġunieri fil-pajjiżi madwar id-dinja. Dan l-avvanz f'Malta sar grazzi għal bord tal-viżitaturi tal-priġunieri u anki għal bord tal-viżitaturi tal-persuni li qegħdin fiċ-ċentri ta' detenzjoni. Huma wrew l-apprezzament tagħhom għal fatt li l-awtoritajiet Maltin ħadu l-ewwel pass biex jirratifikaw il-protokoll addizzjonali għall-Konvenzjoni kontra t-tortura. Matul iż-żjara d-delegazzjoni iltaqat ma' diversi uffiċjali fosthom l-Ombudsman, il-Bord tal-Pulizija, il-Kummissarju tat-Tfal u diversi organizzazzjonijiet non-governattivi fost l-oħrajn. Is-sottokumitat ta' Nazzjonijiet Magħquda ħa jippreżenta l-osservazzjonijiet u r-rakkomandazzjonijiet tiegħu lill-Gvern Malti. Il-kap ta' delegazzjoni tas-sottokumitat Marija Amos faħret ix-xogħol importanti li sar f'dan il-qasam iżda stqarret li għad fadal xi jsir.